eżattament mit-sena ilu, bħallum twilet Johnny Navarro. Pasqualina u Enrico Navarro, om u missier John Navarro, ftit li xejn bastru dakinhar illi kienu regalaw lill-pajjiżna ikona tat-teatru Malti. Johnny Navarro twilet il-Belt Valletta fit-23 ta' Ottubru tal-1912. Għex u ħal edukazzjoni tiegħu fil-Belt. Sa minn età żgħira trawmet il-passjoni tiegħu għall-palk. Fil-fatt ta' 14-il sena ħassem fil-produzzjoni ta' Goldoni fit-Teatru Rjal. Minn dakinhar kellu qudiemu karriera twila mifruxa fuq bosta snin fit-teatru, kif ukoll fuq Red Fusion u anke fuq Televiżjoni Maltija. Madankollu lil mill-palk, x'inhu huma l-memorji li ħalla John Navarro? Għandi memorji żbieħ ħafna. Kont in-nepot il-kbir, Zelda's grandson, msemmi għalih, u tista' timmaġina x'bond kellna. Kienu kien hemm għalija meta kelli xi ġugarelli u nkisser, għadhom għandi, ġugarelli kien isawili, kien il-father figure. Il-partijiet li ħadem kienu versatili ħafna u għalkemm kellu ħila kbira li jinterpreta partijiet komiċi u kien jibrilla wkoll f'partijiet serji. Incidentalment wara rebaħ l-Oscar il-Premju ta' Drama mill-Malta Drama League fi frar tal-1959 permess tal-parti tiegħu fil-play serja Sib tal-Mamis u Ġakkin. Iżda l-bosta Johnny Navarro kien u jibqa' l-attur li fuq il-palk jagħmel l-imprevedibbli biex idaħħak. Dawk sinonimi ma' l-umorizmu tiegħu huma l-karattri ta' Mr. Brown u Spiru Ċafaj. Ħassem fil-film Katarin u il-film sa' ċinema internazzjonali Pulp u Midnight Express. L-udjenza ħabbew l-Johnny Navarro għal momenti komiċi u daħk li joffrilhom. Kellu l-ħila li jaħkem l-emozzjonijiet tal-udjenza f'kull ħin. Is-siparju teatrali tiegħu niżel fit-13 ta' Settembru 1983. Madankollu ħardera pubblika u televiżiva tiegħu kienet Fjum Xandir fl-1991. Skużani, ta', imma se nieħdok bit-tieni rimarka. Inti għad għaqtawli fil-qosor. Mi rixiet it-taqtali.